Grupp ta' żgħażagħ nazzjonalisti mmexxin mill-President tal-Moviment Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista Kevin Plumpton li wkoll kandidat nazzjonalista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew organizzaw attività legali f'Pembroke meta daħlu għamlu użu minn proprjetà privata. Biex jiġbdu l-attenzjoni tal-medja u ma weħlu żigarelli ħomor mal-faċċata tal-binja biex jibagħtu messaġġ li dan il-bini kien rigal moti mill-Gvern lill-Partit Laburista. Meta kien ikkonfrontat mill-ġurnalisti dwar kif kienet jagħti informazzjoni żbaljata dwar il-każ u b'mod partikolari meta jissemmew stimi, Kevin Plumpton qal li l-istima tal-Australia Hall inħadmet mill-Partit Nazzjonalista stess. 10 miljun euro, l-istima tal-10 miljun euro hija stima li għamlet l-oppożizzjoni, ovvjament il-Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni li aħna bħala MZPN niffurmaw parti minnu. Ta' min ifakkar li l-Partit Nazzjonalista ma tantx għandu rekord tajjeb fis-somom, speċjalment il-każ riċenti ta' Simon Busuttil li ħareġ figuri simplistiċi żejjed fir-risposta li tal-budget ippreżentat mill-Gvern. Għal aktar mistoqsijiet tal-ġurnalisti Kevin Plumpton ma rridx jikkummenta dwar l-art tal-fekruna li ngħata Raymond Vella tal-Mare d'Oro. Preżentament u llum qegħdin nifukaw fuq l-iskandlu tal-Australia Hall. M'għandekx kummenti xtati dwar l-art tal-fekruna? Mhux waqt il-press conference dwar l-Australia Hall. Mhux daqshekk sensittiva daqsdin xek. Mhux waqt il-press conference fuq l-iskandlu. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista qal li żigarelli ħomor intużaw bħala simbolu ta' vendetta minn gvern preċedenti kontra l-Partit Laburista. L-istqarrija temmet tajt li l-Partit Laburista xtaq li żigarella ddur ma' skandli kbar bħal dak tal-BWSC, l-amministrazzjoni mwera fl-Isptar Mater Dei, l-art li ngħata Raymond Vella, id-diżastru fl-Arriva u l-skandlu tal-pajjiż fix-xiri taż-żejt. Din is-sensiela ta' negattività tkompli tikkonferma x'kienu r-raġunijiet li waslu l-Partit Nazzjonalista biex imiss il-qiegħ ftit tax-xhur ilu wara li ġarrab l-ikbar telfa fl-istorja politika Maltija.